Fl-aħħar sigħat l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li bejn it-2 u t-3 kienu rreġistrati 86 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna. Dan filwaqt li fiequ mill-virus 62 persuna biex bekk il-każi attivi żdiedu għal 1337. In-numru ta' persuni li jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei u 22, bi-3 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci ikkonfermat l-aħbar li dan il-miliet il-purċissjonijiet tradizzjonali bil-bambin se jkunu jistgħu jsiru basta ma jkunx hemm aktar minn 100 persuna preżenti u jkunu kollha vvaċċinati u l-ħin kollu lebsin il-maskra. Din l-aħbar waslet wara l-pressjoni li saret fuq l-awtoritajiet tas-saħħa fid-dawl ta' attivitajiet pubbliċi oħrajn li saru fl-aħħar ġimgħat. Il-Professur Gauci qalet li d-deċiżjoni ttieħdet la darba jistgħu jkunu segwiti il-protokolli għall-attivitajiet li għalihom jattendu n-nies bil-wifqa. Minnaħa l-oħra tfal li għandhom anqas minn 12 sena u li s'issa mhux vaċċinati jridu jkunu akkumpanjati mill-ġenituri jew minn persuni legalment responsabbli għalihom.